Green Surf u Project Green se jibdew ix-xogħlijiet biex żona fil-Birgu tinfetaħ għal pubbliku sa mis-sena d-dieħla b'diversi faċilitajiet ta' rekreazzjoni. Dan l-ispazju miftuħ ta' madwar 9,000 metru kwadru ikbar mid-daqs ta' ground tal-futbol se jkun qed jinkludi post għal picnics, logħob tfal u park għal klieb. Il-post jinsab fil-qalba tal-Kottonera u jagħmel parti mill-fortifikazzjonijiet ta' Santa Margherita. Il-proġett ġie mfassal apposta biex il-passaġġi u l-faċilitajiet ġodda ta' rekreazzjoni jsiru bħarsin sħiħ lejn il-wirt storiku ta' dawn l-inħawi u mingħajr ebda impatt fuq is-siġar maturi li diġà hemm. Fil-fatt dawn is-siġar se jibqgħu jiġu mħarsa biex ikomplu jsebbħu dan l-ispazju imħaddar. Il-passaġġi il-ġodda madwar is-siġar se jagħmlu dan il-post aċċessibbli għal kulħadd. Se tiġi installata wkoll sistema ta' dawl li partijiet minnha se jieħdu l-enerġija minn panelli solari ġodda fl-istess ġnien. It-tamir kollu meħtieġ se jkun magħmul minn injam sostenibbli u materjal riċiklat filwaqt li l-passaġġi se jsiru minn materjal ambjentalment sostenibbli. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli spjegat li b'dan l-investiment ta' madwar €9,000,000 il-komunità fil-Birgu, Bormla u l-Kalkara se jkollhom spazju miftuħ ieħor fejn jistgħu jmorru għal mistrieħ rib in-natura. L-implementazzjoni tal-proġett kif ukoll il-manutenzjoni fit-tul tal-ġnien meta ikun lest ġew ippjanati biex ikollhom l-inqas emissjonijiet tal-karbonju possibbli. B'hekk il-proġetti kompli jagħti priorità lis-sostenibilità. Preżenti mal-Ministru Dalli kien hemm il-Kap Eżekuttiv ta' Wayserf Richard Bilocca, il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Stephen Lul u s-Sindku tal-Birgu John Boxall.